Wara s-suċċess li kisbu l-ewwel żewġ edizzjonijiet tal-Karnival tas-Sajf Buġibba li saru fl-2010 u l-2011, ser tittella t-tielet edizzjoni ta' dan il-Karnival bi stil differenti. Is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Mario Salerno qal li din is-sena aktar riżorsi u ingħatat aktar għajnuna finanzjarja mill-Ministeru tal-Kultura u mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari José Herrera qal li minkejja li ttieħdet id-deċiżjoni li l-Karnival jibqa' jsir fi frar kien hemm xewqa u interess qawwi li din l-attività tal-Karnival tas-sajf terġa' ssir. Herrera qal li din l-attività hija importanti kemm bħala attrazzjoni għal Maltin kif ukoll għat-turisti li jżuru pajjiżna. Dan apparti li attività bħal din twassal biex il-Karnival ta' Malta jkun reklamat aħjar. Aspetti ieħor importanti tal-Karnival tas-sajf huwa l-element kummerċjali. Iż-żoni ta' San Pawl il-Baħar huma ċentri turistiċi. Il-Partit Laburista dejjem emmen fil-fatt kien għamel spiża infrastrutturali konsiderevoli fid-disajnijiet u hija l-politika tagħna u hija priorità tal-Ministeru konċernat illi jipprova jixpruna attivitajiet biex iħajjar aktar attività kummerċjali f'din iż-żona daqstant importanti għal-turizmu f'Malta. Is-Segretarju Parlamentari Herrera appella biex isiru aktar attivitajiet ta' din ix-xorta li jkomplu jtejbu l-prodott turistiku Malti u li permezz tagħhom it-turisti jkollhom stampa ċara ta' kif jiġi organizzat il-Karnival f'pajjiżna.